2 ta' Ottubru 1962. Il-Kunsill Ġenerali tal-General Workers Union approva b'maġġoranza ir-rapport tal-Press Board biex il-Union tibda toħroġ il-ġurnal L-Orizzont għal beħ kuljum. Ftit inqas minn xahar wara, fit-19 ta' Novembru tal-1962, ġiet ippubblikata l-ewwel ħarġa ta' dan il-ġurnal taħt Anton Kassar fil-kariga ta' editur. Joe Taljana, l-ewwel Chief Printer tal-Union Press, jirrakkonta x'ħass 50 sena ilu. Emozjonatu u kif. Tajjeb u niftakar l-ewwel ġurnal tal-Orizzont konna stampajnieh bitna fil-faċċata. Preżenti ħdejn il-magna tal-istampar fost l-oħrajn l-editur Anton Kassar, is-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union ta' dak iż-żmien Joe Attard Kingswell, Paolo Karaki li kien deputat editur, Willie Ancilleri li kien il-manager tal-Union Press, il-printers u l-ġurnalisti u anka Joe Taljana. Maġinaw, meta kulħadd irid jaqbad l-ewwel kopja biex jaraw. U da. U niftakar konna minna l-lowkej kien għal-ħabta tal-11. Jiżvela kemm ġew ipprintjati gazzetti dakinhar. Imma dak iż-żmien konna minna nista' ngħidlek konna minna 15,000. L-aktar moment importanti għall-gazzetta kien meta qalbet mill-istampar black and white għal kulur. Anton Kassar, Carmenu Mikallef, Peter Bartolo, Felix Aġus, Franz Gershi u Josef Karwana huma s-sitt edituri illi flimkien ma' mijiet ta' ħaddiema oħra f'livelli differenti żammew dan il-ġurnal ħaj tul l-istorja tiegħu.